Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li matul is-sena d-dieħla pajjiżna se jirreġistra il-5 surplus konsekuttiv li permezz tiegħu il-Gvern qiegħed ikompli jippremja lill-familji biżla u lil dawk li huma l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà. Qal li l-Gvern iżżied in-nefqa tiegħu b'900 miljun euro tant kemm kibret l-ekonomija tal-pajjiż. Qal li għall-kuntrarju ta' dak li stqar il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, nofs din iż-żieda marret fuq l-edukazzjoni, is-servizzi soċjali u s-saħħa illi rdoppjat meta mqabbel mal-2012. Surplus tħossu għax tħossu bitnaqqis fit-taxxi, l-iskemi tal-first time buyers, biż-żieda fil-pensjonijiet. Imma jista' jkun li jkun hemm min ma jħossux is-surplus, taf xi ħoss żgur? Id-deficit tħoss. Għax bid-deficit ikollok tħallas kontijiet ola, ikollok tħallas taxxi ola, mhux biex tieħu xi ħaġa, biex tagħmel tajjeb għalli maxxijiet dejjem jolew. Dr. Muscat innota li s-sena wara l-oħra pajjiżna kellu l-akbar rata ta' tkabbir fl-impjiegi madwar l-Unjoni Ewropea bir-rata illum qabżet 73%. Qal li għall-kuntrarju ta' dak li qal il-Kap Nazzjonalista, il-pagi f'Malta kienu 3 darbiet aktar minn dak illi kwota. Dr. Muscat esprima s-sodisfazzjon tiegħu illi llum il-qatt f'Malta huwa l-anqas fl-istorja ta' pajjiżna u t-tieni l-anqas fiż-żona euro. L-iktar ħaġa li nifraħ huwa meta nara il-persuni b'diżabilità illi qegħdin fid-dinja tax-xogħol illum il-ġurnata. Illum il-ġurnata niġi bit-tielet parti tar-riforma kbira holistika tagħna, riforma tal-legat fil-qasam tal-persuni b'diżabilità fejn issa mill-ewwel ta' Jannar li ġej dawk il-persuni b'diżabilità li ma jistgħux jaħdmu ħankunu qed nagħtuhom il-minimum wage, Sur President. Dr. Muscat sostna li dan il-budget għandu lan li jgħin lil min l-aktar li għandu bżonn u għalhekk reġa' żied il-pensjonijiet din id-darba b'7 euro fil-ġimgħa. Huma ollew l-età tal-pensjoni, aħna ollejna ċekk tal-pensjoni, Sur President. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-qasam edukattiv u qal li sas-sena d-dieħla l-Gvern se jkun nefaq id-doppju ta' dak li nefaq fl-2012 fejn fost l-oħrajn il-Gvern żied l-edukaturi b'aktar minn 1500, żieda ta' 14%. Semma wkoll li bil-ftehim kollettiv li ġie ffirmat is-sena l-oħra l-għalliema ħadu żieda ta' aktar minn 580 euro kull sena u l-għalliema li kienu ilhom jalmu aktar minn 20 sena ħadu 2000 euro benefiċċju fis-sena li qatt ma kellhom qabel. Irrikonoxxa li minkejja li ksibna riżultati tajbin biex għall-ewwel darba fl-istorja dawk ta' bejn il-25 u 64 sena għandhom minn tal-anqas edukazzjoni postsekondarja, fadal ħafna xi jsir biex fost l-oħrajn ikomplu jonqsu dawk li jitilqu kmieni mill-iskola. Fl-2020 is-sena d-dieħla se nofqu id-doppju fl-edukazzjoni mill-infaqna fl-2012. Żidna l-għalliema u l-ħaddiema tal-edukazzjoni b'1500. U bil-collective agreement li tajnijom lill-għalliema għalulna ma tajtuhomx biżżejjed tajnijom aktar milli qatt ma tajtuhom intom, Sur President. Tkellem ukoll dwar bosta skemi li ħabbar il-Gvern biex jgħin aktar koppji jsiru sidien ta' darhom u semma kif fl-aħħar snin komplit tiżdied ir-rata ta' persuni li saru sidien ta' darhom. Ingħatat l-impressjoni li llum il-ġurnata għaw inqas Maltin li qed jsiru sidien ta' darhom minn qabel. Mhuwiex minnu. Fl-2012 kien hawn 77% tal-Maltin u l-Għawdxin illi kienu sidien ta' darhom. Illum il-ġurnata hemm 79%. 30,000 familja saru sidien ta' darhom għall-ewwel darba f'dawn l-aħħar 6 snin, Sur President. Hawnhekk innota bosta żbalji fatwali li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-qasam tal-housing. L-ewwel qed qal li hemm 4,000 ruħ li jistennew post tal-housing. Le, m'hemmx 4,000, hemm 2,900. Tgħidu li 2,900 ftit le, imma żgur mhumiex l-4,000, forsi ma nafx żball misprint jew ħaġa oħra li ħadu. Li hu żgur huwa li dan il-Gvern kontrarju għal-gvernijiet ta' qabel qiegħed jagħmel l-ikbar proġett ta' housing li qatt sar minn meta kien hemm Gvern Laburista hawn 1700 unit. Il-Prim Ministru fakkar ukoll kif bil-miżuri li ħal-Gvern fl-aħħar snin eluf ta' familji ħarġu mill-faqar. Il-faqar, Sur President, naqas bi 13,000 persuna. Lajna 28,000 persuna oħra minn severe material deprivation. Kenna target li l-ebda tifla jew tifel li jgħixu
familja fejn mill-inqas persuna waħda tkun qed taħdem ma jgħixu fil-faqar. Dan skont il-kel tal-Karitas ukoll ilħaqnieh. U issa il-focus huma l-anzjani tagħna. Fl-għeluq tad-diskors tiegħu il-Prim Ministru sostna li se jibqa' jħares il-quddiem biex inkomplu nibnu flimkien. Nista' inħares il-quddiem għaliex nemmen li qegħdin nemmnu pajjiż bi kwalità ta' ħajja li hija sostenibbli. Pajjiż illi verament jaħdem biex jgħin il-bżulija. Pajjiż fejn il-familji tagħna aħna nistmawhom u nirrispettawhom. Pajjiż fejn l-anzjani tagħna aħna ntuhom dak li ħaqhom. Pajjiż fejn naraw li verament naħdmu favur il-klima. Pajjiż li verament għandu infrastruttura tajba. Pajjiż fejn iż-żgħażagħ tagħna għandhom futur u liż-żgħażagħ, lill-anzjani, lill-ħaddiema, lis-self-employed ngħidilhom ejja nibqgħu maqudin flimkien kif inhu maqud dan il-Gvern biex inkomplu nikbru flimkien. Nirringrazzjakom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.